Żewġ irġiel Somali nżammu arrestati wara li wieġbu mhux ħatja ta' akkużi ta' traffikar ta' droga. Abdilladif Abdirrahman Hassan ta' 22 sena u Abdi Wahab Ahmed Ali ta' 34 sena tresqu l-qorti tlieta akkużati b'pussess aggravat u traffikar ta' droga kannabis. Iż-żewġ irġiel kienu arrestati l-ħadd fil-għaxija waqt rejd li saret mill-Pulizija tar-Rapid Intervention Unit u mill-Pulizija tad-Distrett tal-Ħamrun wara li kienet innutata attività suspettuża fit-Triq il-Kbira bi swit kumpless tal-ħwienet fl-istess lokalità. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Audrey Demicoli semat lil Ali jgħid li hu spiċċa mkeċċi mir-residenza fejn joqgħod minħabba l-akkużat ieħor Hassan. Filwaqt li Hassan m'għandux impjieg fiss Ali ġieli kien jaħdem bħala deliveryman fejn kien jitħallas madwar 10 euro fil-ġurnata. Il-qorti ma laqgħetx it-talba għal ħelsien mill-arrest. Il-prosekuzzjoni tmexxiet mill-Ispettur Matthew Gallia filwaqt li l-avukat tal-għajnuna legali Christopher Kirkhope der għall-akkużati.